Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofrdi l-Quddisa għal-Ruħ Johnny u Marija Enriquez. Il-Knisja llum qed tiċċelebra il-festa ta' Apostlu ieħor, il-festa ta' San Tumas. San Tumas li mexxa wara Ġesu, pero li sabat ila biex jemmen bil-qawmin tiegħu. Għalhekk jew nitolbu l-mulej il-grazzja li bħal San Tumas aħna ma nibżgħux kellna dubji, però mbagħad inħallu l-mulej jiltaqa' magħna fil-ħajja tagħna. U biex nitħejju tajjeb bħal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li nifirħu fil-festa tal-Apostlu San Tumas u li bil-għajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikollna l-ħajja fl-isem ta' dak li hu għarfu b'mulej. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisal dan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin, Ħuti, għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, immintom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira hi t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Jekk jogħġobkom qumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Emmint Tumas għax rajtni, jgħid il-mulej, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu it-Tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu rajna il-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u wiedi fuq ġenbu, jien ma jemminx. 8 ijiem wara id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa. Imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom
isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-kelma tal-mulej. Il-personaġġ li qed infakru llum u personaġġ li nistgħu nidentifikaw ruħna ħafna miegħu. L-ewwel qabel kollox kien wieħed mill-magħżulin ta' Ġesu. Jiġifieri dan sema b'Ġesu, iltaqa' miegħu, beda isegwih u meta Ġesu ġie biex jażel it-tnax, Tumas kien wieħed minn dawn il-magħżulin. Jiġifieri nistgħu ngħidu li dan Tumas kien wieħed mill-ftit nies li jgħixu il-ħajja kollha pubblika ta' Ġesu flimkien miegħu. Kienu jivvjaġġaw miegħu, kienu jorqdu fl-istess erja tiegħu, kienu jiklu miegħu, jixorbu, jisemgħuh jipridka jgħallem, wara li jmorru n-nies jispjegalhom f'aktar dettall Ġesu. U dan l-apostlu li inserta ma kienx hemm meta Ġesu qam u der lid-dixxipli, saba diffiċli biex jemmen u biex joqgħod fuq il-kelma tal-oħrajn. Rrid qisu l-esperjenza personali tiegħu, rrid jikkonferma bajneh stess bideh jekk Ġesu qam xi jew le. U din tista' tiġri fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna iħelti xi ħaġa sewwa li xi kultant ikollna d-dubji. Għax jekk jien ikolli d-dubji, għandi ċans aktar infittex. U bħalissa wara li qegħdin noħorġu mill-pandemija, bħalma ħafna affarijiet ikkalmaw u min jgħidlek anke m'għadni ħoxxel lejn Alla. Hemm oħrajn jgħidulek qed skoprejt aktar il-qudiesa, bo speċjali permezz tat-television, permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni qed ninġabar aktar. Kull wieħed waħda minna għandu id-diffikultajiet u l-opportunitajiet tiegħu. San Tumas min-naħa tiegħu il-ħaġa sabiħa li nistgħu ngħidu li għenitu li kien sinċier. Ma emminx fil-bidu però baqa' mal-komunità. Fil-fatt ninnotaw l-intaqgħu 8 tiem wara, diġà għandna l-idea fil-Vanġelu li qegħdin jiltaqgħu kull nhar ta' Ħadd, id-dixxipli darba fil-ġimgħa, għalkemm kellu d-dubji f'dak li qalulu l-oħrajn, xorta baqa' parti minnhom, imbagħad il-mument ta' grazzja li fih għaraf lil Ġesu. U l-istess jista' jiġri lilna, l-importanti anke meta jkollna momenti ta' dubji, mhux li ninqatgħu għal rasna, imma li nibqgħu fil-Knisja. Nibqgħu fil-Knisja billi il-bażiku nibqgħu nagħmluh, nibqgħu nattendu anke għal qudiesa biex nisimgħu il-kelma t'Alla u nibqgħu fil-Knisja wkoll jekk ikollna xi diffikultajiet ma nibżgħux nitkellmu fuqhom u ma nibżgħux nistaqsu l-għajnuna. Hekk punt ieħor żgħir tal-aħħar fuq dal-Vanġelu li Tumas irnexxielu jaraf lil Ġesu mill-pjagi. U din tista' tiġri wkoll fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi dawk l-affarijiet li ma nkunux ridu jiġru bħal s-sofferenza bħal midbatija, wara l-żmien dawk l-istess sinjali tas-sofferenza iwasluna nifhmu u nemmnu fil-preżenza t'Alla fil-ħajja tagħna. U dan li ġralu San Tumas. San Tumas għaraf lil Ġesu mill-pjagi. Għalhekk illum nitolbu l-mulej biex inkunu qalbna sinċira bħalma kien Tumas u jew nitolbu il-grazzja tal-perseveranza biex inkomplu dejjem infittxuh lill-mulej sakemm insibuh. Fiskiet nitolbu fuq dan. Alla ju nuqmu bil-wifqa biex resqu talb tagħna lill-mulej. Alla juri ruħu lil min ifittxu
Bix-xewqa li narfu l-misteru ta' Kristu ħankunu lesti nilqgħu l-għana bla qies tas-salvazzjoni billi nitolbu u ngħidu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta naraw il-Knisja midimba u mhux tant qaddisa daqskemm nixtekuha nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta mmissu il-pjagi tal-umanità kawża tal-vizzju u l-egoizmu nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta naraw kim sallab u nkunu nixtieku nikkontemplawk fil-glorja nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta naħsbu li l-proġetti tagħna huma aħjar mir-rieda tiegħek nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Jew issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, fġieħ tifkira tal-fidi fi Kristu, mogħtija mill-Apostlu San Tumas. Fiċ-ċekon tagħna nitolbuk biex aħna naqdu dmirna lej kif jixraq tibqa' tħares fina d-doni tiegħek. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħidha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu irriġu dawk stess li inti qgħad fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edan. Għaddis, għaddis, għaddis. Mlej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddis tas-sew int mulej tilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ bati ħal ħobs rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalġi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferl għaw minn tiegħek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Ġoni u Marija, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru bil-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf tal-Alla bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Cristo
Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament imqaddes, aħna rċivu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Għatina li bl-emil u l-ħajja tagħna, aħna nkunu xhieda ta' Kristu bħalma bil-fidi tagħna fl-imkien mal-Apostlu San Tumas, narfu b'mulej u Alla tagħna li miegħek jgħix saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.